Il-Partit Nazzjonalista talab lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà biex investiga serjament ir-rabtiet mill-qrib bejn Jorgen Fenech u l-Partit Laburista. Dan wara l-istorja żvelata fl-aħħar sigħat dwar abbozz ta' 33 xahar ta' konsulenzi f'valur ta' 200,000 euro bejn kumpanija li kellha l-istess indirizz bħal dak tal-Midja Laburista fil-Marsa u l-persuna akkużat b'kompliċità fil-qtil ta' Defni Karwana Galizja. Ir-rapport wara wkoll kif l-abbozz inħoloq u nkiteb minn computers tal-kumpanija tal-Partit Laburista fil-waqt li l-firma tal-persuna fi Sembed Limited kienet dik ta' Gino Kawki li fl-istess żmien kien il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista. Quddiem dan kollu, permezz tal-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Anthony Sammut u l-kandidat għall-elezzjoni ġenerali Charles Azzopardi, il-Partit Nazzjonalista qed jitlob lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga wkoll kif qed ikun iffinanzjat il-Partit Laburista fid-dawl tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti u jekk il-Partit ta' Roberta Bela kellu xi arranġamenti oħrajn bħal dan li kellu ma' Jorgen Fenech. U fid-dawl ta' dan kollu, matul konferenza tal-aħbarijiet, Mark Anthony Sammut qal li llum hu ċar li ras il-qarnita tal-korruzzjoni u l-Partit Laburista. Dan meta l-Labor kien ta' parsi jagħti x'jifhem li l-iskandlu tal-Power Station kien biss xogħol Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Keith Schembri flimkien ma' oħrajn minn wara dar il-kumplament ta' tmexxija tal-partit. Iżda sirna nafu kif spjega l-Partit Nazzjonalista li l-Partit Laburista nnifsu kien qed jiffinanzja l-operat tiegħu minn Jorgen Fenech sit il-kumpanija sigrita 17 Black u għalhekk u biss grazzi għall-Partit Nazzjonalista li jista' iġib il-bidla. Irrid inħeġġeġ lin-nies illi jekk iridu naraw bidla f'dan il-pajjiż, din il-bidla ma nistgħux inġibuha aħna waħedna, din il-bidla nistgħu nġibuha aħna flimkien, inħeġġiġkom biex tidħlu fil-portal li ħoloq il-Partit Nazzjonalista kunilbidla.com, tagħmlu hemm is-suġġerimenti tagħkom, tirreġistraw, tipparteċipaw fit-tfassil ta' din il-politika biex flimkien inkunu nistgħu f'dan il-pajjiż politika tassew nadifa, trasparenti u onesta inġibu l-bidla li għandna bżonn biex insewwu ir-reputazzjoni u l-ħsara li saret lil pajjiżna. Mark Anthony Sammut fakkar kif fil-waqt li l-kumpaniji qed jiffaċċjaw aktar problemi kawża tal-grey listing. Issa sirna nafu li l-Partit Laburista kien direttament involut fil-korruzzjoni. Dan fil-waqt li qed inkomplu naraw ukoll kif ma tistax issir ġustizzja meta l-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja u l-Governanza Edward Zammit Lewis u daqstant qrib Jorgen Fenech. U 37 jum wara li sirna nafu l-fatti dwar din ir-rabta, Zammit Lewis baqa' ma riżenjax jew Roberta Bela talbu jirriżenja. Min-naħa tiegħu matul l-istess konferenza tal-aħbarijiet, Charles Azzopardi staqsa għaliex kien hemm din il-biberija kollha bejn il-Partit Laburista u Jorgen Fenech. U kompla li issa m'għadniex nitkellmu dwar l-aqwa fl-Ewropa, iżda x'jista' jsir biex nerġgħu innatfu r-reputazzjoni ta' Malta u Għawdex. Dan meta l-Partit Laburista ma jista' qatt jirrestawra isem Malta la kienu stess li tefana fil-Grey List. Al kontrarju, qal li l-unika tama li għandu bżonn pajjiżna u l-Partit Nazzjonalista. Bħal maħna bħala Partit Nazzjonalista bil-proposti tagħna irridu mhux biss nagħtu tama imma inkoraġġiment li ma nistgħux naqtaw qalbna. U ma nistgħux naqtaw qalbna għax dejjem irridu nibqgħu nemmnu li pajjiżna jista' ikun aħjar. Charles Azzopardi fakkar kif anke hu stess kien hemmen il-kliem sabiħ tal-Partit Laburista qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, iżda llum induna li l-Partit Laburista qarraq bih.